Kulħadd fil-ħajja tiegħu jiltaqa' ma' xintop. Tibda tara d-dinja taqa' fuqek bla ebda distinzjoni ta' età. L-istress u l-ansjetà huma parti mill-ħajja ta' kull individwu, għalkemm mhux kulħadd kapaċi jsib min jifhmu. L-10 ta' Settembru hu magħruf bħala l-jum għall-prevenzjoni mis-suwiċidju. Kull 40 sekonda madwar id-dinja xi ħadd item ħajtu bideħ. Iġifieri aktar minn 725,000 persuna itemmu ħajjithom kull sena. Is-suwiċidju hu kapitlu ikraħ fil-ħajja ta' dak li jkun, kemm għal min iwettaq dan l-att kif ukoll għad-dulur li ħalli warah lil qrabatu jew ħbieb. Meta persuna tibda taħseb li m'hemmx aktar tama f'ħajjitha, tħossha li falliet fis-sitwazzjoni u mdejqa, tasal anke biex taġixxi b'mod differenti. Ma tkunx trid li tara nies, tkun trid tibqa' ġewwa mażda fl-inkwiet tagħha l-ħin kollu. Għalhekk ukoll importanti li persuni ma jiddejqux jistaqsu u jiċċekkjaw fuq min jafu li għaddej minn żmien ikraħ. Għal kull min iħossu għaddej minn xi diffikultà, il-linja 179 toffri servizzi fejn l-individwu m'għandux għalfejn jiddejjaq jiftaħ qalbu, fl-istess waqt li jista' jibqa' anonimu mingħajr ma jaħseb li se jiġi ġudikat. Li tfittex l-għajnuna mhux tabu. Il-professjonisti li jwieġbu t-telefon fuq il-179 huma kollha professjonisti mħarġin fil-qasam. Svetlana Buttigieg, manager fih dan l-Aġenzija Appoġġ, qaltilna kemm importanti li persuna tkun taf kif għandha taġixxi meta tkun għaddejja minn xi żmien ikraħ kawża ta' trauma fil-ħajja tagħha. Jiena nemmen li huwa importanti ħafna u sa minn età żgħira tajjeb illi nrawmu fit-tfal tagħna ċertu coping mechanisms għaliex għax l-istress huwa parti mill-ħajja fl-aħħar mill-aħħar. Disfatti ħajkun hemm sa minn età żgħira sija fl-iskola, pereżempju iktar ma tikber forsi relazzjonijiet fuq ix-xogħol, però importanti ħafna li wieħed jara fieħu ġurnata b'ġurnata u fejn iħossu li ma jistax jikkopja waħdu jistaqsi għall-għajnuna. Permezz tal-linja 179 qatt minn waħdek, Buttigieg spjegatilna aktar dwar x'tip ta' każi jidħlu fuq it-telefon tagħhom u li jiltaqgħu magħhom. Nintaqgħu ma' każijiet diversi, però jekk ħanieħdu f'każ ta' suwiċidju jkollna dawk il-persuni li jċemplu huma u jgħidulna li tilfu forsi kull interess fil-ħajja li qed iħossuhom li m'hemmx tama li l-affarijiet imorru għall-aħjar. Ġieli kellna każijiet fejn saħansitra qalulna li ħajamlu xi ħaġa dak il-ħin biex ineħħu ħajjithom u hemmhekk aħna kellna nintervjenu dak il-ħin stess. Ikollna ċirkostanzi oħra fejn pereżempju xi ħadd iċempel għaliex ikun inkwitat fuq familjari jew ħbieb, xi kultant għax ikunu tkellmu magħhom jew għax jibdew jaraw mill-saħħa mentali tagħhom sejra lura u hemmhekk ikunu jixtiequ li aħna nipprovdu l-għajnuna. Jirriżulta li fis-sena isiru medja ta' 13,000 telefonata biex jużaw is-servizzi tal-professjonisti fuq il-linja 179. Buttigieg għaddiet appell lil dak l-individwu li għaddej minn żmien ikraħ f'ħajtu. L-appell tiegħi huwa biex iċempel, aħna qegħdin hawnhekk 24 siegħa kuljum, għandna nies imħarġa li jistgħu jagħtu l-għajnuna li ħajfhmuh mingħajr ma jiġġudikaw il-persuna minn xi xini għaddejja u li għalkemm forsi l-persuna bħalissa tara li s-sitwazzjoni tagħha ma tistax tissolva jew hija kbira wisq, jien l-appell tiegħi huwa li l-għajnuna hija biss telefonata l-bogħod u biex jagħmlu kuraġġ u jċemplu.